Huma ħafna l-lokalitajiet madwar il-Mediterran li jisimhom żejtun, fosthom fi Spanja, il-Libanu, il-Marokk, l-Alġerija, it-Tunezija, il-Libja, l-Eġittu u s-Sirja. Skont ir-riċerka, iż-żejtun ifisser żebbuġ ikkultivat. Prova tal-preżenza qawwija taż-żebbuġ ikkultivat instabet fil-Villa Rumana taż-Żejtun. Il-prova x'inhi? Hija l-Villa Rumana li hawn fiż-Żejtun u aħna sodisfatti ħafna illi wirt iż-Żejtun proprju se jagħmlu wirja u simpożju konnessi ma' dal-lokal arkeoloġiku importanti fiż-Żejtun illi jkompli juri kemm l-isem Żejtun għandu sinifikat. Din is-sena jumejn qabel l-attività nazzjonali Żejt iż-Żejtun li ser issir fl-aħħar ta' dan ix-xahar se jittella simpożju blan li kulħadd ikun jista' jixtar l-importanza storika ta' din il-villa li turi kif kien iż-żejtun fil-passat. Is-simpożju se jkun ġabra ta' preżentazzjonijiet minn numru ta' akademiċi mill-Università u postijiet oħrajn u esperti marbuta mal-oqsma tal-arkeoloġija, il-konservazzjoni l-immenaġġjar ta' siti storiċi. Ser ikun hemm ukoll wirja u ser jiġi ppubblikat l-ewwel ktieb mill-laqda Wirt iż-Żejtun.